Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana nieda d-dokument ta' qabel il-budget għas-sena 2026. Id-dokument ġie ppreżentat waqt laqgħa ta' konsultazzjoni ta' qabel il-budget fir-Rabat. Il-Ministru Caruana sejjaħ l-ekonomija Maltija bħala vibranti u qal li din baqgħet b'saħħitha u baqgħet tikber. Stqarr li l-indikazzjonijiet huma li l-ekonomija Maltija se tibqa' reżiljenti u mistennija tibqa' tikber bl-istess pass. Qal li s-sena d-dieħla Malta li għandha l-iżgħar u l-aktar ekonomija miftuħa fl-Unjoni Ewropea sa jibqa' jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. Qalli u mistenni tkabbir ekonomiku fl-istess ilma ta' din is-sena, jiġifieri ta' 4% minn tal-anqas 3 darbit aktar minn dak li l-Unjoni Ewropea sa tkun qed tesperjenza. Dan kollu qal il-Ministru Caruana minkejja li l-Fond Monetarju Internazzjonali qed jantiċipa li l-inċertezza dinjija sa twassal biex it-tkabbir ekonomiku fid-dinja ikompli jinżel. Qabel ma ġġornajna għal vaganzi tas-sajf għadni niftakar nitkellem mal-Ministru Franċiż u jgħid li ħan naraw x'inhu ġej. Għaliex irrid nagħmel diversi aġġustamenti u l-bambin biss jaf kif se jkunu mill-qwajn. Rajna x'ġara. Dawn huma realtajiet li qed jolqtu l-pajjiżi. Aħna m'aħniex eċċezzjoni, jistgħu jolqtuna wkoll. Imma ma jolqtunix għal raġuni waħda. Għaliex dak li nagħmluh baqal. Għaliex dak li nagħmluh bi ħsieb. In-nota li s-suq tax-xogħol Malti u l-aħjar fl-Unjoni Ewropea blanqas rata ta' qatt antiċipa li d-deficit sa jkompli jinżel u li dħul tal-Gvern ta' din is-sena sa jkun ħafna aktar minn dak tas-sena l-oħra. Dwar id-dejn li hu ta' madwar 47% tal-prodott domestiku gross, il-Ministru Caruana qal li t-tir tal-Gvern u li dan ikompli joqrob aktar lejn l-40%. Dwar l-inflazzjoni il-Ministru Caruana qal li din niżlet sostanzjalment. Stqarr li fix-xhur li ġejjin din għandha toqgħod fil-livell ta' 2% li l-mira lill-Bank Ċentrali Ewropew ikollu fit-tħaddim tal-politika monetarja tiegħu. Qalli u mistenni li l-effetti li kellhom il-gwerer u l-pandemija jiġu neutralizzati fix-xhur li ġejjin jekk l-affarijiet jibqgħu kif inhuma. Il-Ministru għall-Finanzi qal li dawn ir-riżultati jistrieħu fuq responsabilità u laqal li l-pajjiż mexa bihom fir-responsabilità fiskali tiegħu. Qal li l-budget li jmiss irid ikun wieħed responsabbli, irid ikompli jgħin lill-familji u lil min iħaddem u irid ikompli jsaħħaħ is-sisien tal-pajjiż.